made sure he bought his son his first legal beer. That's what I mean. Da khalla $10 note ma oħtu ma oħtu dirak ma laċ jixrob da għale laċma la jgħala il-sena meta huwa legali li kun sta jieħu l-ewwel birra irrid nixfilu l-ewwel birra jien irrid nkun jien bħala missieru ma sta xixilu ma l-ewwel ċalċi xkalli għal oħtu x'inhi raġuni le għadiċ jipassu